Fit-tmiem summit tal-mexxej Ewropej iddominat mill-kwistjoni Brexit, il-Prim Ministru tar-Renju Unit Theresa May qalet li għad fadal xogħol xi jsir u li dan mistenni jsir malajr. May li tinsab taħt pressjoni kbira f'pajjiżha qalet li waqt li l-pajjiżi membri jinsabu determinati li ma jiftux in-negozjati dwar Brexit hija wkoll tinsab ċerta dwar il-ftehim li għad irid jgħaddi mill-Parlament Ingliż. May qalet dan b'reazzjoni għal dikjarazzjoni ta' Juncker tard il-ħamis fil-għaxija li tkellem dwar nuqqas ta' ċarezza min-naħa tar-Renju Unit. Id-diskussjoni komplet matul il-jum tant li qabel il-laqa May deret toħodha ma' Juncker u kellu jkun il-Prim Ministru Olandiż li jidħol bejniethom u jwaqqafhom. F'kummenti lil ġurnalisti l-Prim Ministru Joseph Muscat saħaq li hemm għaqda politika li l-ftehim ta' Brexit ma jistax jerġa' jinfetaħ. Hemm żewġ punti fil-fema tiegħi ewlenin. L-ewwel nett hemm għaqda sħiħa min-naħa Ewropea illi dak li ġie miftehim ma jistax jerġa' jiġi miftuħ. Ġifieri l-ftehim u dak li hu huwa magħluq u taħt l-ebda ċirkustanza l-Unjoni Ewropea u l-Kunsill hawnhekk Ewropew ma qed jara li dan jista' jerġa' jinfetaħ. Dr. Muscat żied jgħid li l-Ewropa lesta tkun ta' għajnuna l-Gvern u għall-poplu Ingliż biex isiru l-kjarifiċi li hemm bżonn. Semma li l-Kabinett iddiskuta tħejjiet ta' Malta f'każ li ma jintlaħaqx ftehim. F'każ li jkun hemm ftehim l-affarijiet huma diġà spjegati, m'hemmx riperkussjonijiet la immedjati u hemm biex ngħidu hekk soft landing tajjeb fil-fema tiegħi. F'każ li ma jkunx hemm ftehim aħna min-naħa tagħna qed irridu nsegwu ħanku qegħdin insegwu liċ-ċittadini tagħna biex ma jinħolqulhomx riperkussjonijiet fir-Renju Unit. Dr. Muscat żied jgħid li Malta qed tieħu wkoll passi dwar il-prezzijiet tal-mediċini li jistgħu jolew b'mod internazzjonali. Numru ta' pajjiżi qegħdin b'mod artifiċjali joħolqu ħama ngħid skarsezza, imma żgur żieda fil-prezzijiet tal-mediċini għax qed jagħmlu stockpiling, qegħdin jaħżnu għal li jista' jkun. Malta wkoll qegħdin noqogħdu attenti fl-stock levels tagħna, imma dan l-stockpiling f'każ ta' no deal qed iwassal li jolew il-prezz tal-mediċini aħna hemmhekk b'mod internazzjonali. Il-Prim Ministru qal li f'dan il-mument aħjar taħseb fil-ħażin biex it-tajjeb ma jonqosx u appella lis-settur privat biex jieħu l-passi minn issa f'każ ta' nuqqas ta' ftehim dwar Brexit. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.